Waqt laqa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista mal-attivisti u membri tal-kumitati lokali, Joseph Muscat wassal messaġġ ta' għaqda nazzjonali. Qal li l-Partit Laburista irid jikseb il-fiduċja tal-elettorat kollu, anke ta' dawk il-persuni li normalment ma jivvutawx jew li fil-passat ivvutaw lil Gonzi PN. Lil persuni li s-soltu jasu li jibatu messaġġ billi ma joħorġux jivvutaw. Lil dawk il-persuni li anka sal-elezzjoni ġenerali li għaddiet sal-aħħar minuta forsi kien moħħhom illi jivvutaw mod ieħor imma spiċċaw jivvutaw għal Gonzi PN, ngħidilhom il-messaġġ tagħkom ħadnieh. Il-lezzjonijiet ħadnihom, inbdilna u lesti sabiex immexxu l dan il-pajjiż il qudiem, lesti biex immexxu lil dan il-pajjiż fil-bidla fid-direzzjoni illi għandu bżonn. Qal li fl-aħħar snin il-Partit Laburista kompla jingħaqad u saħħaħ il-valuri tiegħu, valuri li jisħu fuq l-importanza li kulħadd ikollu ċans indaqs biex jimxu l-qudiem, valuri li rispettaw id-drittijiet ċivili u valuri li jaraw lis-settur privat bħala alleat importanti tal-Partit Laburista. Il-fatt illi nemmnu li l-aħjar mod ta' kif jinħoloq il-ġid mhuwiex mill-gvern iżda huwa mill-privat. U li l-privat mhux l-għadu tagħna, imma il-privat mod partikolari self-employed huwa l-allejat tagħna dil-koalizzjoni bejn min iħaddem u min jaħdem li toħloq il-ġid fis-soċjetà tagħna. Saħaq li gvern ġdid ma jbiddilx klikka bi klikka oħra, iżda jerġa' jagħti lil pajjiżna lura lill-poplu kollu. Ma l-bidla li rridu aħna mhux biex minflok klikka waħda indaħlu klikka oħra. Aħna rridu neqirdu l-klikek u dan il-pajjiż isir ta' kulħadd mill-ġdid, ta' kulħadd mill-ġdid. Semma kif il-Partit Nazzjonalista qed jispiċċa jikkopja dak kollu li jagħmel il-Partit Laburista mill-post fejn ser isir l-ewwel mass meeting sal-idea tal-linji gwida għal manifest elettorali. Joseph Muscat qal li d-differenza hi li l-Partit Laburista m'għamilx linji gwida f'kamra magħluqa, iżda permezz ta' konsultazzjoni wiesa ma' dawk kollha li ħadu sehem fil-Kungress tal-Partit Laburista is-sajf li għadda. Quddiem l-attivisti tal-Partit Laburista, Joseph Muscat għalaq bistedina miftuħa lill-poplu Malti u Awċi kollu. Ejja niftħu idejna beraħ biex kull min irid jingħaqad ma' dan il-moviment iħossu merħba bih dan il-moviment. L-appell tiegħi lil dawk li għadhom ma iddeċidewx kif ħajivvotaw fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. L-appell tiegħi lil dawk li s-soltu jivvotaw lil partiti oħra, lil dawk li s-soltu ma jivvotawx. Din hija id-dar naturali tagħkom. Dan huwa l-moviment li ħajaqqat il-pajjiż. Dan huwa l-moviment li ħajġib bidla fid-direzzjoni. Ejjew magħna, postkom magħna, nilqgħukom magħna, kunu magħna fuq in-naħa tajba tal-istorja, in-naħa tajba tal-istorja illi ħadbiddel id-direzzjoni ta' dan il-pajjiż li ħaġġib dak li verament jixraqilna. Inkomplu naħdmu mill-ewwel minuta sal-aħħar minuta għal bidla fid-direzzjoni li verament jixraqilna.